Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien il-Lut bdew igergru fuq Ġesu għax kien qal jiena hu l-ħobs li niżel mis-sema. U bdew jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Ġuseppi li l-missieru l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qiegħed jgħid jien inżilt mis-sema? Ġesu weġibhom: toqgħodux tigergru bejnietkom. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missi li batni ma jiġbdux lejja. U jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun imgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Għax mhux xi ħadd qatt ra lill-missier li f'dak li hu minn Alla u dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Missierijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs li jeżel mis-sema biex min jikol minnu ma jmutx. Jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jikol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Ġesu qiegħed fis-sinagoga ta' Kafarnaum. Kafarnaum kienet il-belt li adotta għal 3 snin li dam jgħallem u jfejjaq wara li telaq minn Nażaret. U dan id-diskors silta minnu smajnija fil-Vanġelu tal-lum il-kapitlu 6 ta' San Ġwan jitkellem twopru dwar id-dialogu ta' Ġesu bejn il-Lut ta' żmienu li jitfixklu meta jisimgħuh jgħid jiena hu l-ħobs li niżel mis-sema. Huma kienu jafu li minn Nażaret li kien mastru daxxa. Fatti jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Ġuseppi li l-missieru u l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qiegħed jgħid jiena inżilt mis-sema. Din il-kelma Ġesu qed jidentifika lilu nnifsu, qed jurina lilu nnifsu bħala liben ta' Alla magħmul bniedem. L-inżul mis-sema huwa proprju dan. Liben Alla li sar bniedem għalina, li tnissel fil-ġuf ta' Marija ta' Nażaret, twieled Betlem u trabba ma' dawn in-nies li kienu jafu minn il-mama tiegħu, kienu jafu minnu Ġuseppi u anke l-familja ta' Ġesu. Ma jinsisti jiena inżilt mis-sema. U jerġa' jinsisti il-missier batni. Missierietkom jgħid kielu l-manna fid-deżert u mietu, aħna l-koll immutu wkoll. Għaliex qed jgħidulhom dak li noffrilkom jien mhux għall-ħajja tad-dinja. Fil-ħajja tad-dinja għandna bżonn l-ikel u x-xorb. Dawn huma elementi essenzjali għalina mingħajrhom immutu. Qed jipprova jispjega li t-tagħlim tiegħu u nnifsu huwa tant essenzjali għalina li hija kwistjoni ta' ħajja u mewt. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja jgħid. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Sa din importanti ħafna li nifhmuha
Għaliex Ġesu mhux qed jitkellem fuq din il-ħajja biss, imma l-ħajja ta' dejjem. Mela t-tagħlim tiegħu, il-kelma tiegħu, il-fatt li jiena insir nafu nħobbu, mhux se tgħinni biss f'din il-ħajja, imma wkoll hija bieb miftuħ għal ħajja ta' dejjem. Dan huwa li wieħed Ġesu. In-nies ta' din id-dinja huwa msejħa biex jagħmlu l-ħajja fuq l-art mill-aħjar li jista' jkun. Il-mulej qed iwedna wkoll il-ħajja ta' dejjem. U jgħid xi ħaġa li għan-nies ta' żmienu kienet xokkanti ħafna. Il-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal-ħajja tad-dinja. Dan hu li qegħdin niċċelebraw bħalissa il-Qudiesa, l-Ewkaristija. Minn hawn ftit ieħor aħna ntellgħu il-ħobs frott tal-art u xogħol il-bniedem, l-inbit frott il-enba u xogħol il-bniedem. U bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jinbidlu fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Mela aħna nippreżentaw il-Alla elementi li jgħinuna l-ħajja tal-ġisem, il-ħobs, l-inbit, kollox bil-qies. Imma l-mulej jibdilhom fikel tas-sema, fikel li jwassal għal ħajja ta' dejjem. B'xi mod l-Ewkaristija stess tallimna li hemm kontinwazzjoni bejn din il-ħajja u l-ġenna, bħal m'hemm kontinwazzjoni wkoll sfortunatament bejn din il-ħajja u l-infern. It-tnejn minn hawn jibdew l-aħwa ta'. Aħna nistgħu nagħmlu did-dinja infern għalina nfusna jekk insiru skjavi tal-mibeda, tal-ejra, tal-ħażen. L-infern nibdew minn issa, inkomplu għal dejjem. Imma l-ġenna minkejja dnubietna nistgħu nibdewha wkoll minn issa. Tgħidu li kif? Daqskemm għandi tbatija kultant xi ftit inkwiet ukoll ma jonqos, nuqqas ta' saħħa. Kif tgħid li nibda l-ġenna? Ħabib, inti tobot il xi ħadd? Le. Tgħin lill-proxmu iva. Għandek paċi fil-qalb tiegħek? Nipprova, Sinjur. Inti qiegħda fuq l-għadba tal-ġenna. Tgħid li ma taf kemm għamlu li ħsara, imminti jekk tara xi ħadd fil-bżonn minn daw se tagħmilu ħsara, le. Jekk tara ħassu ħażin fit-triq tibqa' għaddej jew tobżoqlu, le. Qiegħed fit-triq it-tajba. Qiegħda fit-triq it-tajba. Għaliex Ġesu meta jgħidilna jiena u l-ħobs tal-ħajja ta' dejjem qed jgħidilna minn issa. Għaliex il-ħobs li joffrilna nirċivuh issa f'din id-dinja. Kemm ħaġa sabiħa anke meta nkunu fl-isptarijiet, fir-residenzi tagħna, anke fid-djar tagħna ma nistgħux noħorġu, nitolbuh lill-kappillan, anke l-kappillan tal-isptar, nibatulhom risposta. Jiena nixtieq nirċievi l-Ewkaristija. Ommi, missieri jixtiequ jitqarbnu. Illum fir-residenzi, fl-isptarijiet, mhux bil-forsi jiġi l-patri bil-qampina bħalma kien jagħmel qabel, itqarbin, le. Biex kulħadd ikun fil-libertà, irid jistaqsiju, ma ħafna drabi ma nkunux nafu għadi. Tagħmel ġimgħa l-isptar, tgħidli ħadd ma ġie qarbinni. Ma Sinjura, inti titlob da żmien. Jekk inti tgħidilhom li n-nurses għandhom id-dover jafżaw biex imbagħad is-saċerdot jew ministru ta' tqarbin jagħtik l-Ewkaristija. Għaliex? Għax għandna bżonnu l-Ġesu. Is-sagramenti ma nħalluhomx għall-aħħar biex nibqgħu bil-mentalità għamlulu l-griżma ta' jirwasal fl-aħħar. Li aħna mhux fl-aħħar nirċevuh il-Ġesu anke matul it-triq
Għalhekk l-għażla ta' dak il-qari sabiħ li smajna tal-profeta Elija li qata' qalbu u li ntelaq għal-mejjet, l-anġlu tabtablu fuq spallejh jgħidlu qum, kul, ħalli tkompli timxi fit-triq. Għal darba darbtej. U dak huwa ġbija sabiħa tal-Ewkaristija li hija vjatku mhux għall-aħħar, vjatku huwa xi ħaġa li tuħu miegħek. Jisu packed lunch, għalma triq. L-Ewkaristija għalhekk vjatikum vija għax huwa l-ħobs tal-pellegrini, ta' dawk li qegħdin mixjin fil-ħajja. Mela llum nitolbu l-mulej biex aħna nersqu lejn dan l-ikel tgħidli mimli dnubiet, grazzi. Itlob is-saċerdot jaħfillek f'isem Ġesu. It-qarbina stess taħfer id-dnubiet venjali, dawk nagħmlu minnhom bil-gżud matul hekk ġurnata. It-qarbina stess taħfirhomlok dawk id-dnubiet. Meta jkollna xi wieħed naqriżjed oħxon immorru għand is-saċerdot midneb bħalna u ngħidulu imma l-mulej tak din il-qawwa li jiena m'għandix li taħfir li dnubieti. Fismu kemm ħaġa kbira din il-ħaġa. U hekk inħejju ruħna biex nilqgħu dan il-ħobbs tal-ħajja li huwa l-ħajja mhux għall-punt tal-mewt u li wassalna għall-ħajja ta' dejjem.